Il-Gvern qed jistma' li żieda ta' €4.66 fil-ġimgħa ser tagħmel tajjeb għaż-żieda fl-għoli tal-ħajja matul l-aħħar sena. Bl-implementazzjoni tagħha fil-baġit li ġej, il-Gvern jemmen li l-livell ta' għajxien tal-familji mhux ser ikompli għalura. Iżda fi kliem id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia, din iż-żieda ftit ser tkun effettiva meta wieħed jikkonsidra żiediet fil-prezzijiet tul l-aħħar sena. Fost l-oħrajn il-prezz medju tal-petrol biss bejn l-2010 u Ottubru 2011 kienet ta' 18 ċenteżmu kull litru. B'konsum medju ta' 18 litru kull ġimgħa skont il-Household Budgetary Survey, kull familja jkollha tonfoq €3.24 fil-ġimgħa aktar fuq petrol biss. Ċilindru gas ta' 12 kilo ola b'medja ta' €4.51. Jiġifieri żieda ta' €13 fil-ġimgħa jekk tuża ċilindru f'xahar. Id-deputat mexxej Laburista qal li fid-dawl ta' dawn il-fatti biżieda fuq il-petrol u l-gas familja Maltija tibqala biss 29 ċenteżmu mill-€4.66 żieda li ser tingħatala. B'29 ċenteżmu l-familji Maltin iridu jkopru żidiet fl-affarijiet l-oħra kollha bħal huma żidiet fil-prezz tal-ikel u l-mediċini. Anġlu Farrugia temm jgħid li kull ma jmur il-familji Maltin u Għawċin dejjem qed iħossu li l-livell ta' għajxien tagħhom qiegħed ibati.